Jussuktaw il-protesti fl-Eġittu fl-4 ta' Lulju l-President Mohammed Morsi tneħħa mill-poter mill-militar Eġizzjan. Tu Lulju għawissu eluf jinżlu fit-toroq u iktar minn 1000 persuna tilfu ħajjithom fi ġlied imdemmi. Fis-6 ta' Lulju ferrovija fil-Kanada nqalat mill-binarji tagħha u splodiet b'għexieren ta' mejtin u fl-24 ta' Lulju Spanja rat wieħed mill-agħar inċidenti tal-ferrovija mill-inqas 78 mejta. Fuq nota pożittiva fit-22 ta' Lulju id-dinja rat it-twelid ta' bejn il-Prinċep William u martu d-Dukessa ta' Cambridge Kate Middleton. Wara ġranet ta' spekulazzjoni ġie mħabbar li sem it-tifel kien se jkun George Alexander Louis. Fl-ewwel ta' wissu r-Russja tat-ken lil Edward Snowden, l-Amerikan li kexef informazzjoni sensittiva dwar sistemi ta' sorveljanza Amerikani. B'riżultat ta' dan, il-President Amerikan Barack Obama ħassar laqgħa li kellu pjanata mal-President Russu Vladimir Putin. Ftit sigħat biss wara li l-Iżrael ħelsu 26 priġunier Palestinjan fl-14 ta' wissu l-Iżrael u l-Palestina bdew diskussjonijiet ta' paċi f'Ġerusalemm. Dawn id-diskussjonijiet saru 5 snin wara l-aħħar tentattiv ta' diskussjonijiet. Aħbar mis-Sirja ħallit lid-dinja xxukjata meta fil-21 ta' wissu iktar minn 1400 persuna mietu f'attakk kimiku f'Damasku. Il-Gvern Sirjan ċaħat li kellu x'jaqsam ma' dan l-attakk u ġranet wara l-Istati Uniti ħarġu dettalji li jgħidu li dan l-attakk ġie kummissjonat mill-Gvern ta' Bashar al-Assad. F'Settembru fil-Ġnus Magħquda waslu għal ftehim biex is-Sirja tiddikjara u teħles mill-armi kimiċi tagħha. Fil-Kenja grupp ta' militanti attakkaw kumpless tal-ħwienet fil-21 ta' Settembru. F'mumenti ta' biża' f'dak li der kien attakk instigat minn estremiżmu reliġjuż f'dan l-attakk mietu ma' 70 persuna. It-3 ta' Ottubru joħodna għal aħbar internazzjonali viċin darna. Dajsa b'miet ta' immigranti fuqha inqelbet viċin Lampedusa b'mijiet jitilfu ħajjithom. 22 u l-24 ta' Ottubru raw it-tensjoni tikber bejn l-Istati Uniti, Franza u l-Ġermanja. Dawn wara l-informazzjoni mikxufa minn Edward Snowden turi li l-Amerika kienet tispija fuq Franza, kif ukoll interċettat telefonati ta' Angela Merkel għal 10 snin sħaħ. Fl-4 ta' Novembru l-ex-President Eġizzjan Mohammed Morsi jibda l-ġuri tiegħu għall-involviment fil-qtil ta' dimostranti. Huwa ċaħat il-leġittimità tal-qorti u ddikjara lilu nnifsu mexxej tal-Eġittu. Il-qorti aġġornata l-Jannar. Fit-8 ta' Novembru l-Filippini intlaqtu minn wieħed mill-iktar tifuni b'saħħithom fl-istorja. Fir-wiefen qawwija tiktar minn 300 km fis-siegħa t-tifun ħajjan ħoloq kaos f'dawn il-gżejjer, eluf tilfu ħajjithom. U fl-aħħar xahar tas-sena rajna protesti fl-Ukrajna fejn mijiet ta' eluf niżlu fit-toroq biex jikkontestaw id-deċiżjoni tal-President Viktor Yanukovych li ma jiffirmax ftehim mal-Unjoni Ewropea. Imma forsi l-aħbar li l-iktar spikkat kienet il-mewt ta' Nelson Mandela li fil-5 ta' Diċembru ħalla din id-dinja fl-età ta' 95 sena. Din l-aħbar waslet għal ċerimonja u funeral statali, avvenimenti li laqgħu fih danhom mijiet ta' persuni fosthom